Minkejja kriżi waħda wara l-oħra u l-iskandli li fnew il-Ministeru tal-Intern, Byron Camilleri għadu qed jokkupa l-pożizzjoni ta' Ministru responsabbli minn dan is-settur. Fl-aħħar snin, xhur u ġimgħat, pajjiżna kien xhieda ta' għada prekarja fil-faċilità korrettiva ta' Kordin fejn Camilleri saħansitra kien ħareġ u għal Alex Dalli meta kien direttur tal-ħabs, dan minkejja l-istejjer tal-waħx taħt tmexxija tiegħu li smajna u għadna nisimgħu dwarhom sal-lum il-ġurnata. Kien saħansitra kompla jiddefendi lid-direttur suċessur ta' Dalli Robert Brinkaw minkejja li kellu jħabbat wiċċu ma' proċeduri serji fil-qorti u issa jinsab jħabbat wiċċu ma' sfidi oħrajn taħt it-tmexxija ta' Christopher Siersma. Aparti dan kollu, hemm il-każ xokkanti ta' Nicolette Gerxiek kif l-istat reġa' falla fil-konfront ta' mara li kienet vittma ta' fastidju ripetut u għal darb'oħra ebda responsabilità politika minnaħa ta' Byron Camilleri. Aparti dan id-delitt li xokja pajjiż ħieħfeġ l-iskandlu fl-Aġenzija tal-Gvern Identità illi huwa responsabbli minna l-istess Camilleri fejn qed jiġi allegat mill-avukat Jason Azzopardi li hawn tal-inqas 18,000 karta tal-identità falsa, allegazzjonijiet li saħansitra waslu biex tinfetaħ inkjesta maġisterjali. Dan kollu wassal ukoll sabiex diversi familji Maltin u Awċin qed jirċievu ittri uffiċjali bismijiet ta' persuni barranin illi huma qatt maltaqgħu magħhom, persuni illi spiċċaw qed isejħu għall-indirizz tar-residenzi taċ-ċittadin Malti. Minkejja dan kollu aktar, Robert Abela jidher illi huwa komdu bil-Ministru Camilleri tant illi għadu hemm u anke il-Ministru Clayton Bartolo għalilna illi għandu fiduċja sħiħa f'siebu. Huwa Ministru kapaċissimu li jkompli għaddej fix-xogħol tiegħu. Ma minkejja kollox, ġifieri minkejja l-każijiet li kien hemm fil-ħabs, minkejja ir-reżenja ta' żewġ diretturi u issa għandek dellikra fuq direttur ieħor, għandek dal-każ ta' identità. Inti kont taf b'dal-każ ta' identità minn qabel jew le? Byron Camilleri diġà tal-kummenti tiegħu m'għandix xejn inżid ma' dak il-laqal. Ġifieri temmen fil-kapaċità ta' Byron Camilleri minkejja da kollu. Jien personalment għandi fiduċja sħiħa f'Byron. Mistoqsijek dan il-każ tal-ID cards u xed jinkweta għal-fatt li dawn il-persuni b'mod qarri u fażoll allegatament xpronati minn reket fih dan identità stess tivvjaġġaw fl-Ewropa b'mod liberu, Bartolo għażel illi ma jweġibx. Daw hemm allegazzjonijiet illi hemm ID cards folots illi ovvjament daw qed isifru bihom le. Issa hemm inkjesta maġisterjali għaddejja, nippreferi ma nikkommentax fuq ċertu affarijiet sakemm ma tkun lesta l-inkjesta. Ejja nkunu prudenti dejjem. Kellu jkun l-avukat Jason Azzopardi biex infetaħ inkjesta maġisterjali dik li. Kien hemm review interna għaddejja, jiġifieri niftakru tajjeb li waslu għal investigazzjonijiet oħrajn, ġifieri dan kollu ġa ġie spjegat. Ma naħsibx li għandha fejn qed nirrepeti ruħi. Francesco Catania, Net News.